Skont il-kalendarju liturġiku tal-Knisja Kattolika, fil-jum tal-Erbgha magħruf ukoll bħala l-Erbgha tal-Irmied, ingħata bidu r-Randan, perjodu mifrux fuq 40 jum ta' sagrifiċċji u riflessjoni bit-thejjija għal festi ta' ngħid il-kbir. Iżda r-Randan m'għandux l-istess sinifikat għal kulħadd. Ħafna huma dawk li jastjenu milli jieklu l-ikel favorit tagħhom jew dik il-qatra żejda. Bħalma ma bosta dawk li l-Erbgħa u l-ġimgħa jastjenu milli jieklu l-laħam, tradizzjoni li ilha tintiret għal ħafna żmien. Iżda x'inhu s-sinifikat tar-Randan u għalfejn huwa perjodu ta' sawm. Fadi Charles Tabone fisser li r-Randan u żmien ta' riflessjoni u stedina biex neżaminaw lilna nfusna biex inwarbu l-imġiba ħażina u niftħu il-bibien għal kulħadd. Il-Papa qed jipprova iwassal viżjoni ta' Knisja aktar miftuħa l kulħadd. Fl'ittra pastorali r-Randan l-isqfijiet saħħu fuq l-ħtieġa li n-nisrani jkun awtentiku. Fadi Hilary Tanja Ferro spjegalna l-messaġġ wara l-kelma awtentiku. Aħna kull wieħed kull nisrani jagħti xhieda verament awtentika ta' dak li jemmen fih fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. Illum il-ġurnata l-Knisja Kattolika m'għadix torbot lin-nisrani jisum li fl-Erbgha tal-Irmied u l-ġimgħa l-kbira. Minkejja li s-sawm u kontroll fuq il-pjaċiri u fuq il-ġisem, hekk kif spjegana Father Hilary, il-Knisja tissuġġerixxi li n-nisrani għal żmien ir-Randan ikun verament awtentiku permezz tat-talb, il-karità u s-sawm. Fl'ittra pastorali l-isqfijiet faħru l-kwalitajiet sbieħ li għandu l-poplu Malti u fl-istess ħin stednuh biex jirrifletti fuq in-nuqqasijiet ħalli bħala poplu nisrani trasparenti u awtentiku inħadnu dak li nemmnu.